Nhar is-sibt 9 ta' Diċembru bejn il-11 ta' filgħodu u s-sija ta' nofsinhar fil-kumpless Tinja Point f'Taslima, il-President George Vella u s-Sinjura Vella se jkunu qed jiffirmaw koppji tal-ktieb Tissir mill-qalb. Ktieb li jiġi ppubblikat u mibjuħ b'risq il-Malta Community Trust Fund. Il-President George Vella u s-Sinjura Miriam Vella segwew il-proċess tal-istampar ta' pubblikazzjoni tal-edizzjoni ta' din is-sena. Fil-fatt, it-tema magħżula għal din l-aħħar edizzjoni ta' Tissir mill-qalb f'din il-Presidenza tuħad id-diplomazija mal-gastronomija. Il-President ta' Malta, George Vella, irringrazzja l-Ambaxxaturi u l-Kummissarji Oli residenti f'Malta tal-kontribut kbir tagħhom permezz tal-reċetti tipiċi tal-pajjiżi tagħhom. Waqt li sar l-istamperija tal-kumpanija Best Print, il-President ta' Malta sqar li d-dinja globalizzata li nix fija illum tatina aċċess ferm aktar wiesa għal reċetti barranin. Din l-aċċessibilità tin sabiex nkunu nistgħu nifhmu aktar lil xulxin u napprezzaw aħjar il-wild kulturali u gastronomiku ta' pajjiżi differenti madwar id-dinja. Il-koordinatur tal-ksieb Dr. Paulina Xkembri qal li Tissir mill-qalb din is-sena jinseġġ l-ikel u l-kultura flimkien b'ġabra ta' reċetti tradizzjonali minn pajjiżi li forsi qatt mhux ikun l-opportunità li nżuru. Tissir mill-qalb tal-2023 din is-sena għandu dera ġdida u qed jiġi stampat bil-Malti u bl-Ingliż. Se jkun għall-bejħ għal prezz ta' 15 euro mill-uffiċċji tal-Malta Community Trust Fund, The President's Kitchen Garden, Agenda Bookshop mill-Ferrat tal-Malta Post, mill-ħwienet tal-Maple u minn Pavi Pamu Supermarkets.